In-nuqqas ta' tħejjija u l-fatt li l-Partit Nazzjonalista jinsab bla proposti studjati għal din il-kampanja elettorali kienu riflessi anke fuq il-programm Realtà ma' Brian Hansford fuq ix-xandir nazzjonali. Il-kandidat nazzjonalista għal wieħed imbagħad jara meta mistoqsija gvern immexxi minn Bernard Grech ikun garanti għad-dejn ta' €9 biljun li joħloq bil-proposta tiegħu. Qed jalloka jekk ikun fil-gvern. Ukoll di mhux ċara, ma spjegax li l-Partit Nazzjonalista mill-Gvern se jalloka, għal se jattigra wkoll finanzjament mingħajr ma ta' dettalji ta' kif se jkun qed jattira dawn il-finanzjament. Spjega, 50% bl-investiment mod u 50% b'self minn istituzzjonijiet li jkunu qegħdin jgħinu biex dawn is-setturi garantiti dawk in-nofs ieħor. Issa qed jiddiskuti u jara, ma mhux biex. Ġifieri ma tafx jekk se jkunu garantiti jew. Ġifieri ma ħajinvesti f'dan il-fond. Jekk ikun hawn investiment f'dan il-pajjiż, ħanajdlek kollega. Hemmhekk induna li huwa ħafna Il-kandidat nazzjonalista Joseph Grech weħħel fil-costings. Kemm huma daw il-fondi u kemm ħajjiġi jiswew lill-pajjiż dawn il-fondi? Għandkom dawn huma flus li diġà tieħdu. Iva, kemm qegħdin? Hemm xi figura? ċifri li huma eluf kbar ta' flus. Joseph Grech li kien president tal-MZPN fi żmien Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista għadda minn żminijiet diffiċli. Dan meta hu flimkien mal-grupp taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista ħarġu kontra l-eks kap nazzjonalista u talbuh jirreżenja biex jitpoġġa Bernard Grech. Għax il-Partit Nazzjonalista ma tix tkun minn wara l-muntanji biex tinduna li għadda minn żmien li kien diffiċli. Waqt dan id-dibattitu, id-deputat laburista Jonathan Attard semma għal kontrarju tal-partit ta' Bernard Grech li nqabad bla proposti studjati u costings, il-Partit Laburista qed jippreżenta proposti li huma fattibbli għax għandna ekonomija b'saħħitha. U l-aħħar minn sensiela kellna l-Kummissjoni Ewropea li qed bassar li pajjiżna din is-sena li ninsabu fiha, ġifieri wara dis-sitwazzjoni tal-pandemija, Malta pajjiżna u ngħidha bl-ikbar unur se jkollha l-ogħla tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi stati membri kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena jekk alla jrid anke s-sena ta' wara. U l-kollega hawnhekk jiġi jgħidilna li l-ekonomija staġnat.